Id-deputat nazzjonalista u kellim tal-oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said għalli ma jafx jekk teżistix il-lukanda bla permessi tal-awditur li fl-aħħar ġimgħa ġie żvelat li approva l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Fil-jiem li għaddew ġie żvelat li l-awditur Ryan Borg li approva l-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista wara snin ta' ksur tal-liġi għandu l-kumpanija tiegħu reġistrata f'indirizz fin-Nadur, l-istess wieħed tal-lukanda li lanqas għandha liċenzja tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA biex topera skont il-liġi. Borg għandu l-kumpanija tiegħu ta' awditjar Precision Point Malta, anki jekk l-accounts tal-PN iffirmuhom fuq ismu personali u fuq indirizz ta' residenza f'Marsaxlok li hu differenti minn tal-kumpanija. Il-kumpanija reġistrata fuq 16 Triq id-Duru in-Nadur fejn Borg jirriżulta għandu wkoll il-lukanda bl-isem ta' Siholi waqt li online din irreklamata bħala ta' tliet stilel fil-verità qed topera mingħajr il-permessi meħtieġa tal-awtoritajiet. Iżda l-kellim nazzjonalista għal Għawdex li wkoll inserta ġej mill-istess raħal żgħir tan-Nadur qal li lanqas jaf jekk din teżistix waqt li wieġeb mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon. Mela, ara, dwar il-hotel fin-Nadur permessi tal-MTA, eċetera, m'għandi l-ebda M'għandekx informazzjoni. Ma m'għandux permess għal din il-lukanda? Kultant, lukanda m'għandax taqsam assolutament xejn max-xogħol ta' awditjar li jagħmel. Ma naħsibx li taqbel li m'għandux permess, le? Jekk teżisti din il-lukanda li jien ma nafx biha, però jekk teżisti din il-lukanda m'għandax taqsam xejn assolutament. Nerġa' ngħid, jekk teżisti din il-lukanda. Dan it-taħwit u anke ksur tal-liġi jżid ma' dubji fil-kontijiet awditjati tal-PN mill-2020 li hawn iffirmati minn Borg li wkoll irreġistra mal-Malta Business Register, il-kumpanija tal-awditjar tiegħu f'Settembru li għadda 3 ijiem qabel l-elezzjoni interna nazzjonalista għal ħatra ta' kap. Dan meta kien ilu minn Marzu tal-2024 jirreklama l-operat tal-kumpanija li lanqas tidher li jirreġistrata kif suppost mal-Accountancy Board tant li Ryan Borg iffirma l-audit tal-kontijiet tal-PN f'ismu biss. Waqt li mill-istess kontijiet awditjati twarbu mal-20 miljun euro dejn nazzjonalista, inqalet ukoll il-kwistjoni tal-preżentazzjoni tal-istess kontijiet lill-Kummissjoni Elettorali. Dan peress li l-awditur iffirma l-kontijiet fil-31 ta' Ottubru, iżda l-PN ippreżentathom biss fil-15 ta' Diċembru lill-Kummissjoni Elettorali avolja l-liġi tal-finanzjament tal-partiti tesiġi li dawn iridu jiġu ppreżentati fi żmien 7 ijiem minn mindu jkunu approvati.